kien mal-President tal-Repubblika George Vella dorna diversi units fetan il-Korp tal-Pulizija, units suħot minnhom li huma speċjalizzati fil-ġlieda kontra l-kriminalità. Iktar importanti minn hekk imma huwa wkoll dawk il-units illi jieħdu ħsieb illi jipproteġu l-ċittadini Maltin u Awġin mill-kriminalità ħalli bekk pajjiżna ikun iktar sigur. Kelli l-pjaċir li jdawruni madwar il-Kwartier Ġenerali tal-Pulizija u ritajt li rajt ħafna affarijiet li ħafna nies hemm barra ma jirrealizzawx xogħol kbir li qed isir hawnhekk, xogħol sofistikat fuq sistemi ta' kontrolli u anke ta' identifikazzjoni u anke ta' ġbir ta' informazzjoni li ovvjament huwa parti mix-xogħol tal-Pulizija. Però meta tara dan il-xogħol kollu dil-ħidma kollha, Peter Ritz japprezza li l-Pulizija mhux biss dak li naraw jippassiġġa fit-triq, xogħol ukoll importanti, imma dak li qiegħed addirittura jgħod innaqsi s-sigurtà ta' pajjiżna u anki li jżommna protetti minn dik li hija d-dinja tal-kriminal. Jiena nammira immens ix-xogħol li qed isir, nifirħilhom u nipiċin nara li l-sistemi moderni li jsiru l-pajjiżi oħra li jiġu adottati propju Malta wkoll.